insibu numru 1. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba u ħrina tal-Alla l-Missier u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Bil-kant tlabna maħfra ta' dnubitna. U llum il-qari jistidinna nagħmlu rara kif jixraq. Mbagħad wara nkunu nafu kif tagħmel dik il-qrara xierqa. Intant narfu in-nuqqasijiet tagħna u fl-istess ħin nemmnu fil-ħnina kbira li Alla jagħtina permezz tal-preżenza tiegħu fis-sagramenti. U għalhekk ħuti narfu ħtijietna biex niċċelebraw din il-laqgħa mal-mulej kif jixraq. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt ħmilja tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Qadsa Marija dejjem Verġi lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. L-udissa din nofruha għal suffraġġju ta' Giuseppe, Ġolina, Edmund u Paulin Buġejja. Nitolbu. U Alla, int ikmandajtna irrażlu il-ġisem biex infiqu fir-ruħ. Għatina il-qawwa li nitbeddu minn kull deni u minn kull dub biex minn qalbna isaħħilna inħarsu il-kelma tiegħek li fit-tieba tiegħek ikollok tagħtina kull darba li niċċelebraw il-liturġija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Daniel. Nitolbok, Sidi, Alla l-kbir u tal-biża li jżomm il-patt ma' dawk li jħobbuh u jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Aħna dnibna, ġibna ruħna ħażin, għamilna id-deni, omna kontra tiegħek, dbedna mill-kmandamenti u l-ġudizzji tiegħek. Ma smajniex mill-qaddejja tiegħek il-profeti li fismek kelmu l-slaten u l-kapijiet tagħna, lill-missirijietna u lill-poplu tal-art. Il-ġustizzja u Sidi hija min-naħa tiegħek, iżda min-naħa tagħna kif aħna llum, aħna għandna l-mistħija ta' wiċċna, ta' wiċċ kull bniedem ta' Ġuda, ta' wiċċ kull min joqgħod Ġerusalemm, ta' wiċċ kulħadd f'Iżrael, sew dawk li huma hawn magħna u sew dawk li huma mbeda fl-artijiet li fihom int ittirrufnajthom minħabba l-għerq tagħhom kontrik. Għajb għal wiċċna mulej, għal wiċċ slaten u l-kapijiet tagħna, għal wiċċ missirijietna li dnibna kontrik. Minant Alla sidna il-ħnina u l-maħfra għax aħna omna kontrih u ma tajniex widen għal-mulej Alla tagħna meta sejħilna biex nimxu skont il-liġijiet li hu għedilna qudiemna permezz tal-qaddejja tiegħu il-profeti. Il-kelma tal-mulej.
mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi fit-texejja u l-qana biħnintek għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Enna u Alla Salvatur tagħna fġieħ is-sebħ tal-isem tiegħek eħlisna u aħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Ħajasal qudiemek il-fiq li mjassrin fil-kobor ta' qawwietek salva l-dawk li huma għall-mewt. Mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. U aħna il-poplu tiegħek u l-merħla tal-mera tiegħek niżżuk ħajra l dejjem minn żmien għal żmien inxandru tifħirek. Mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja, inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ħennu bħal muħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkondannawx u ma tkunux ikkondannati. Aħfru u ssibu maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb marsus, imħeżżeż sewwa u mburġat qiegħdulkom fil-ħġorkom għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Kemm hu sabiħ tisma' dik il-kelma li hija talla li Alla huwa ħanin. Tantu ħanin illi aħna speċjalment aħna l-insara mhux dejjem għandna dik l-awareness tal-don kbir li għandna li nkunu nafu li Alla jaħfer. U kif jaħfer? Skont qalbu, skont li hu stess Alla l-mħabba. Fis-Salm tlabna mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Għax kieku ikellu jikkastigana li qatt ma jagħmlu skont ħtijietna, naħseb inkunu l-bogħod ħafna mis-sens tal-ħajja tagħna. Għaliex rridu niftakru wkoll li fejn hemm id-djufija tagħna hemm min-naħa l-oħra il-ħnina u l-maħfra tagħna. Alla jaħfer għax iħobbna, imma għax iħobbna jagħtina wkoll il-kelma tiegħu, il-kmandamenti tiegħu. Fl-ewwel qarri stmajna rara papali tal-poplu tagħna. U wieħed mill-ikbar dnubiet li jagħmel il-poplu tagħna u l-istess l-ikbar wieħed forsi li aħna nagħmlu taf x'inhu? Għax ma nagħtux widen għall-kelma tagħna li Alla jibgħatilna permezz tal-profeti li hija l-Knisja. Għax kif nistgħu narfu ħtijietna jekk ma narfux kemm hu ħanin Alla? U kif nistgħu nbidlu ħajjitna jekk ma nagħmlux fil-ħnina kbira li Alla jagħtina? Qegħdin fi żmien ir-Randan. Kif dejnieh fl-erba tal-Irmiet? Indmu
u għemlu fil-bxara tajba. U l-bxara tajba hija din, għax għalinna anke fil-Vanġelu. Ħennu għax Alla ħanin. U jekk nemmnu verament falla, namlu minn kollox biex wara li nagħtu widen għal-kelma tal-Alla, imbidlu ħajjitna, nagħtu sens ġdid kull darba li nisimgħu il-kelma tal-Alla. Meta s-saċerdot wara l-Quddisa jgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu, x'irid jgħidilna? Smajtu l-kelma tal-Alla, stqarrejtu l-fidi fil-qawmen ta' Kristu, issa dan il-kmandament tal-ħnina għejxu barra mill-Knisja. Għara kemm tkun sabiħa l-ħajja tagħna jekk verament nagħtu widen għal din il-kelma tal-ħnina li Alla jikkomunika magħna. Kif jikkomunika magħna l-maħfra tiegħu, il-ħnina tiegħu? Mhux permezz ta' qrar. Mhux permezz anke l-atti penitenzjali li waqt il-Quddisa għandna bħal meta fil-bidonet narfu ħtijietna u nistqarru il-ħnina kbira ta' Alla. Fi-żmien meta nagħtu s-sinjal tal-paċi, meta ngħidu l-missierna, qabel ma ngħidu nieħdu l-qarbina ngħidu ma jistħoqlix li tidħol ġewwa fija, imma qgħid kelma waħda u ruħi tkun fija. Qegħdin fi żmien ir-Randan, żmien sabiħ. Nistidinkom kemm lilkom u kemm dawk li huma jikkomunikaw magħni bil-mezzi soċjali biex nippruvaw nagħmlu rara nħobb ngħidilha sura ta' nies. Illi ma niġix qabel dik il-minuta qabel il-Quddisa hekk. Tista' sservi wkoll għax dejjem sagrament. Imma biex niggustaw il-ħnina tagħna rridu nistqarru żewġ ħaġiet. Il-miżerja tagħna u l-imħabba kbira ta' Alla. Li jimxu ma' xulxin. Jien dan l-aħħar snin li nagħti servizz hawnhekk fi dan is-santwarju fir-Rar, qabel x'kien insellem lil Mulej u l-Madonna ta' Pinu, nitlobhom biex jagħmluni strument tal-ħnina ta' Alla. U nista' ngħidilkom illi hawnhekk f'dan is-santwarju il-ħnina ta' Alla tiġi sperimentata bejn ħafna drabi permezz ta' qrar. Din l-esperjenza tiegħi. U ta' dan ir-rod ħajr għax jien insaħħa il-fidi tiegħi fil-kelma ta' Alla biex nipprova nkun iktar fidil għall-kelma li smajna. L-ewwel qari kienet stqarrija tal-miżerja tal-bniedem, tal-poplu tal-Alla. Min-naħa l-oħra ukoll Alla lest li jagħti il-barka tiegħu lil dawk li jisimgħu il-kelma tiegħu, dawk li jobdu il-kmandamenti. Għalhekk eżisbir. Ejjew, qegħdin fl-aqwa żmien biex nesperjenzjaw din il-maħfra li Alla dejjem lest li jagħtina skont imħabtu, mhix skont in-nuqqasijiet tagħna. Għax hemmhekk ma nagħmlux patt. U Alla li jagħti kollox għalina, batt il-libru biex fuq is-salib jafrilna d-nubietna. Għax minn hemmhekk ġiet il-ħnina kbira li Alla urina, li Alla tant tħab lid-dinja li batt il-libru fuq is-salib biex min jemmen fih ikollu l-ħajja. Għax Kristu ma ġiex fid-dinja biex jiġġudika, biex jikkundanna l-bniedem, imma biex il-bniedem isalva permessi. Għara xi grazzja għandna Alla bħal dan. Ejjew li tolbu l-Spiritu tiegħu isaħħaħ dejjem fina fih biex aħna ngħixu bħala uliedu kif aħna imsejħin bħala insana. Ħuti eżies, nitolbu l-Alla missier il-ħnina biex jagħtina qalb ġenerusa li tħobb u tħenn għall-proxmu. Għalhekk ngħidulu
uri fina mulej il-ħnina tiegħek. Għal-Ministri tal-Knisja biex fil-ħidma pastorali tagħhom jilqgħu lil ħuthom insara bl-istess imħabba u ħnina ta' Kristu nitolbu. Għal min mhux ġust u ħanin ma' ħajru biex jifhem li jien tagħmel ħaq mill-ħnina ma' min ma jurix ħnina nitolbu. Għal ħaddiema tad-dinja kollha biex ikollhom ħlas ġust u diċenti u jsibu xogħol li għalih għandhom il-jett nitolbu. Għalina biex ma nitferrux bina nfusna imma niftakru li jint tirrakkomandana ħnina bħala don ta' ħbiberija u ta' għaqda fl-aħwa nitolbu. Edin f'momenti diffiċli kif smajna gwerrer, inġustizzi u l-bqija. Nitolbu biex il-mulej idawwa l-imħuħ ta' dawk responsabbli ta' dawn it-traġedji biex ma jifqux fuq l-egoizmu nazzjonali tagħhom jew fuq ideoloġiji li itelfu id-dinjità ta' kull ġens nitolbu. Ejjew nitolbu wkoll flimkien skont l-intenzjonijiet tagħna ta' dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u dawn it-talbiet nofruhom biex ħutna, speċjalment dawk ftit imbedin mis-sagramenti, jistgħu jsibu il-mument ġust u tajjeb biex jirritornaw għal jiggustaw il-ħnina u l-maħfra tagħna nitolbu. Irresqu wkoll it-talb personali tagħna. Fl-aħħar ukoll permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore ci ha mostrato la sua misericordia donandoci suo figlio, crocifisso sulla croce, condannato per la miseria dell'uomo. Con la tua misericordia, Signore, donaci la gioia di sperimentare il perdono dei nostri peccati. Preghiamo, nitolbu, ismana nitolbukum. O Alla missieri l-ħnina u l-maħfra, wettaqna bil-qawwa tal-Ispirtu għaddistijek biex neħilsu mill-biża tad-dnub u naqduk bħala bnedmin ġodda bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Naddaf li itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħinina tiegħek mulej il-qattalb tagħna waħlisna mill-ġibdiet ta' dil-art. Int li sejħilna biex naqduk dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l-fuq, niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiera tas-sew mulej missier qaddis
Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħaj. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda tal-ħażen u jindew bil-ġid li jgħaddi, hekk li jiżjed jitrabtu ma' dak li ma jmut qatt. Għalhekk mal-qaddisin infaħruk u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċitu. Smawetu l-art u mlieru. Imbirek mill-ġej fissil il-mulej u sanna fil-ħoli ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajx jibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom wal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana intu salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmen tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmen ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodurek ħaj, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewwijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljum, l-Isqof Anton, il-Ministru u l-poplu li jien ksib talik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppe, Ġolina, Edmond u Pauline Buġejja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'ħutna u qrabatna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbu. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqazzhom Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġoxpreka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebkuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. It-talba li ngħidu waqt din l-Ewkaristija narfu minn ġenb li Alla huwa missier u jaffrinna, imma jitlobna wkoll li nesperjenzjaw il-maħfra tagħna li l-ħutna li joffendaw. Inżommu illi nitolbu għal dik il-persuna li waġġejna jew weġġetna. Fidi nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti fis-smawiet li jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun l-istritin kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, l-addaħħalniex fid-diġri, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi f'żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna
u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltar għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxejn. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu u dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla li tneħħi d-dibet ta' dinja Danu Ġesu, danu l-ħarruf talla li jneħħi d-dibet ta' dinja. ħajni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Insibu numru 8. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikitha għal dnubieti wistefni. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, skur qatt ma nsini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba baħar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fis bħal kieku ma kontx tiegħi tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nsini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Mulej għamel li din it-qarbina naddafna miħtijietna u tedna nġarbu ilejna tal-ħnina tiegħek tas-sema bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka li naqdu l-kol flimkien għal darb'oħra bl-intenzjonijiet tagħna biex irresquhom lil Alla permezz tal-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino. Niftakru mod partikolari dawk li jitolbuna nitolbu għalihom. U ħafna mit-talb, speċjalment tan-nanniet u ġenituri, tkun dik it-talba biex ulidhom jew in-nupitajiet jirritornaw lejn Ġesu.
għax meta kienu żgħar kienu jiġu magħhom il-Knisja u issa mentalità taż-żgħażagħ tal-lum li tbedhom minn Alla. Nisolbu naqdu flimkien l-intenzjonijiet tagħna għal dan l-iskop biex jesperjenzjaw kemm hu sabiħ tkun qrib Alla, kemm hu sabiħ tisma' il-kelma tajba tiegħu u kemm iktar sabiħ tgħixha. Għalhekk flimkien nitolbu din il-grazzja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immirkejta fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immirkejta fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immirkejta fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sara l-familja, ħarstek dejjem donbuna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Numru 11. Wieqfa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bina fid-batiha, fuq salibi mitħen ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blunġieħ mitmuha, nifet sejfin kem dbatiha f'qalb uġuha,